Raġel homeless ta' 49 sena Massimiliano Nicolosi ġie kundannat għal 17-il xahar ħabs wara li ammetta li saraq flus kontanti u sigaretti minn 3 karozzi fis-Siġġiewi u Birzebbuġa. Nicolosi ammetta li saraq 5 euro u pakett sigaretti minn karozza waħda, 10 euro minn vettura oħra fi triq Salvu Corso fis-Siġġiewi u 70 euro minn vettura f'Birzebbuġa. U kien diġà fuq libertà provviżorja fuq każi simili u wara li mar jiffirma l-assa tas-Siġġiewi beda jdur il-lokalità jisra oġġetti minn karozzi mingħajr ma kkawża ħsarat. Meta ġie arrestat irriżulta wkoll li kien hemm 6 rapporti oħra relatati ma' serq ta' karozzi fis-Siġġiewi. Nicolosi qal lill-pulizija li wara sentenza sospiża tilef xogħlu u ma setax jerġa' jqum fuq saqajh u għal xi żmien kien jgħix f'dar għal persuni bla saqaf. Qabel beda jmur minn lukanda l-oħra jipprova jħallas għalfejn joqgħod. Minkejja li ċaħat li kien alkoholiku l-pulizija nnota triħa qawwija ta' alkohol fuq u kmieni filgħodu dakinhar tal-arrest. Wara illi konferma l-ammissjoni tiegħu il-Maġistrat Charmaine Gallia kkundannatu 17-il xahar ħabs u ordnatlu jrot lura 75 euro lill-vittmi.